Matul il-jum tal-erba l-Kummissjoni Ewropea adottat pakkett ta' rakkomandazzjonijiet speċifiċi għal pajjiżi membri bil-għan li tingħata spinta li tkabbir ekonomiku u biex jinħolqu l-impjiegi. Fil-każ ta' Malta l-Kummissjoni Ewropea qed tirrakkomanda illi l-Gvern jkompli jikkonsolida l-finanzi pubbliċi billi jintlaħqu l-miri tal-ispiża pubblika u l-miri dwar id-dejn waqt li jittieħdu miżuri konkreti dwar il-mira tad-deficit tas-sena 2013. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-Gvern irid ikun lest li jieħu miżuri oħra jekk ma jilħaqx il-miri tiegħu. Dwar il-pensjonijiet, il-Kummissjoni qalet li l-Gvern għandu jieħu azzjoni bil-għan li jaċċellera b'mod sinifikanti iż-żieda progressiva fl-età tal-irtirar. Il-Gvern qed ikun imħeġġeġ ukoll li jieħu miżuri biex jinkoraġġixxi l-parteċipazzjoni fid-dinja tax-xogħol ta' ħaddiema ta' età avvanzata waqt li jiskoraġġixxi skemi ta' irtirar kmieni. Il-Kummissjoni Ewropea talbet lill-Gvern biex jindirizza l-problema ta' żgħażagħ illi qegħdin jitilqu kmieni mill-iskola waqt li jżid il-faċilitajiet ta' childcare bil-għan li iktar nisa joħorġu jaħdmu. Il-Gvern Malti intalab ukoll iżid l-isforzi tiegħu biex pajjiżna ma jibqax dipendenti fuq iż-żejt fil-qasam tal-enerġija.